L-ekonomija trid tikber, imma il-bniedem qiegħed jikber magħha. Il-ġid iġġenerat qiegħed jitqassam b'mod ġust bejn kulħadd. Aktar milli naraw biss id-dritt tax-xogħol, irridu naraw li f'ħajjitna ikollna xogħol diċenti. Xogħol li jilħaq l-aspirazzjonijiet tagħna bħala persuni, xogħol li jinvolvi opportunitajiet li joffri ħlas ġust, sigurtà u protezzjoni, kif ukoll joffri prospetti aħjar għall-iżvilupp tagħna u dritt ta' parteċipazzjoni fid-deċiżjonijiet li jaffettwaw ħajjitna. Inti għandek xogħol diċenti? Jekk le, qiegħed tagħmel xi ħaġa biex tkun aħjar? Bħal tieħu taħriġ u titgħallem kif tkun aktar konfidenti? Qatt tikkunsidrajt li tista' tkun sit tax-xogħol tiegħek permezz ta' kooperattiva? Inti tista' tagħmel ħafna għalik u għas-soċjetà ta' madwarek. Li tiżra taħsad.